Żewġ blalen. Smajt storja dwar żewġ blalen. Kien hemm żewġ blalen sbieħ tal-futbol. Kienu jilabu bihom it-tfal li ma kellhomx min joħsibhom ġo dar kbira, bil-bitħa bħal skola. Darba waħda wieħed mill-blalen iddejjaq. Kemm sendum hekk dejjem naqla d-daqqiet. Meta ż-żewġ blalen kienu fil-kabord, dan qal lil sieħbu il-ballun ieħor: "Xbajt naqla daqqiet bis-sieq, jixxuttjawni l-hemm u l-hawn, nitħammeġ, iħabtuni mal-ħajt ta' wara l-asta, taf x'nagħmel. Inħallihom jagħtu xjitt qawwi, ħalli mmur fuq il-bejt ta' ħdejna u noqgħod hemm għax-xemx." Il-ballun ieħor imma qallu: "Aħna mhux għalhekk qegħdin, xogħolna hu l-itfal jiġru warajna u kif jilħquna jagħtuna bis-sieq u jiskurjaw u jifirħu. Jien hawn se nibqa'." L-ieħor għaddit ta' rasu xogħol ta' tifel goff qabżu l-fens u tefgħu fuq il-bejt. Il-ballun dawwar edeħ taħt rasu bħal imħadda u qagħad jiggosta x-xemx b'wiċċu l fuq. Għall-ewwel kien komdu. Ftit ġranet wara bdiet tqattar ix-xita, imbagħad ġiet ix-xemx. Ma baqax ileqq għax ħadd ma natfu u bil-mod il-ballun beda nieżel, beda jsir jikraħ, beda jimrat, niżel kollu u miet. U l-ieħor fejn kien dak il-ħin? Kien f'nofs it-tfal tal-bitħa, jilagħbu ferħanin. U meta spiċċat il-logħba, tifel minnhom ġabru u għafsu miegħu. Imbagħad mar fil-kamra u qabel poġġih fil-kabord taħt bewsa kbira. Meta niftakar f'din l-istorja, nitlob lil Ġesu: "Tħallinix inkun bħal ballun li ħaseb għalih biss. Ejn inferraħ lill-oħrajn. Għamilni ħabib ta' kulħadd u l-ewwel għamilni ħabib tiegħek."